Paċi magħkom ħbib tiegħi u nittama li tinsabu tajbin u f'saħħitkom. Il-Qaddis San Martin ta' Tours derlu x-xitan, imma derlu forma ta' Kristu Sultan. U allura derlu bi ħwejjeġ il-elflex, derlu bix-xettru fidejh, derlu b'kruna tad-deb fuq rasu. U qallu Martinu, inti għax raġel qaddis ixraqlek li tkun l-ewwel wieħed li tadurani, għax jiena Ġesu Kristu. Imma San Martin mhux mill-ewwel niżel arkubtejh u baxxa rasu, imma qatt jifli lil dik id-dera. U wara ftit, wara l-insistenza tax-xitan biex jinżel jadurah, qallu inti m'intix Ġesu Kristu, qallu għax lil Ġesu Kristu nafu biss bil-pjagi mqazza u inti m'għandekx il-feriti f'idejk u f'riġlejk u f'ġembek. Qallu itlaq minn qudiemi, ja xitan. U x-xitan hija tajtha kbira, twerżiqa kbira u għab minn qudiemu. U ħalla warajh intejjen pesti. Ħbib tiegħi u anki San Pawl fl-ewwel ittra tiegħu lil-Korintin kap 2 vers 2 hekk jgħid ma pretendejtx li kont naf xi ħaġa ħlief lil Ġesu Kristu u dan imsallab. Propju llum fil-Vanġel ta' dan it-tieni ħadd tal-ej Ġesu jidher lid-dixxipli u jurihom idejh u riġlejh. Propju idejh u riġlejh huma l-garanzija tal-fidwa tagħna. Għax tgħiduli għalfejn Ġesu li għam minn bejnuwiet, li ma kellux demm miżjed, ma kellux tiġbix f'wiċċu, ma kellux is-sinjali ta' swad fuq daru, il-għala ħalla il-marki f'idejh, f'riġlejh u f'ġembu. Għana jgħidilkom ħbib tiegħi. Għax jiena u intom irid ikollna garanzija li Ġesu tassew fdina u qam minn bejn imwiet. U din il-garanzija llum narawha tiġi mogħtija lilna permezz ta' Tumas. Tumas li ma kienx hemm mill-bidu u kien hemm it-tieni darba li der Ġesu, ried jikkonferma, ried imiss bidejh u jara bajnejh dik il-garanzija. U għalhekk ried li jdaħħal idejh, jdaħħal supajh fil-ferita tal-ġemb. Ħalli ikun żgur li dak ma kienx fantażma kif ħasbu l-apostli fl-ewwel dera u kif tiftakru wkoll meta darba rawh miexi fuq il-baħar u bdew jgħidu għax ħasbuh fantażma. U allura rrid ikun ċert u propju issodisfa il-kurżità tiegħu, id-dubji tiegħu. U allura lil Ġesu jmur jgħidlu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Sa nagħtikom eżempju ċkejkien biex nifhmu sewwa sew x'ħass f'qalbu Tumas li rid ċertu ċertezza fil-ħajja tiegħu li dak Ġesu huwa veru mhux ħares imma huwa il-veru li mgħallem li ġie mislub għalina u li issa qam minn bejn imwiet. Nagħtikom eżempju, jekk inti għandek karozza u jwaqfek pulizija, inti kif saturih lill-pulizija li tassew għandek il-liċenzja biex issuq fit-toroq? Hija sempliċi. Hija din, ħbib tiegħi. Meta inti fit-tieqa jkollok din il-liċenzja, allura il-pulizija jgħidlek go ahead. Din hija l-garanzija li inti ħallast il-liċenzja. Il-pjagi mqazza huma l-garanzija li Alla lilna salvana. Li Alla lilna wera ħniena kbira magħna. U propju dan il-ħadd ikun iddedikat għal ħniena divina. Ħniena xi tfisser? Ħniena ifisser meta inti turi tieba, imħabba, ħlewwa u maħfra lejn xi ħadd li ma jixraqlux. Għax jekk xi ħadd jixraqlu m'hemm xerf, imma meta xi ħadd jkun għamillek xi ħaġa u inti taħfirlu minn qalbek, allura tkun qed turi ħniena miegħu. U llum qegħdin nitkellmu mhux mill-ħniena tal-bnedmin, imma mill-ħniena ta' Alla. L-ħniena ta' Alla hija tassew kbira. Alla ma jibżax mid-dnub tagħna, Alla jibża għalina. Kbir kemm kien kbir id-dnub tiegħek u tiegħi, Alla ma jimpurtax. Jimpurtax li inti u jiena nuħdu deċiżjoni u nduru lejh b'qalbna kollha, kompletament. Il-mulej Alla tagħna ma oċiżhom fil-komma int x'għamilt fl-imoddi, imma int x'qed tagħmel bħalissa.
meta wieħed jieħu deċiżjoni li jdur lejn Alla li jagħmel U-turn fil-ħajja tiegħu u jgħix sewwa skont il-qalb ta' Alla, allura il-modi qisu ma kien xejn. Propri fil-Vanġelu ħbib tiegħi naraw kif il-mulej tagħna Ġesu qatt ma għajjar mitnet wieħed, imma dejjem ħaffrilhom jekk kienu pubblikani, jekk kienu adulteri bħal dik il-mara li qabduha fil-fatt u li Ġesu ma rridx ikkundanna bħal ma ridu huma ridu jħaġruha u qallhom min m'għandux dub jitfala l-ewwel ġebla u kollha telqu għax aħna kif kienet tajġoma f'baħar wieħed il-kol kemm aħna għandna il-ħodba tagħna kif jgħid il-Malti kulħadd għandu xi ħaġa tinten taħt tabtu. Il-mara Sammaritana li kellha 5 irġiel u l-aħħar wieħed ma kienx żewġa, Ġesu xorta waħda ġaba quddiem ir-realtà u quddiem il-verità. Għandna wkoll dik il-mara tat-triq, il-prostituta, propri dik il-mara li laqqas kelma waħda ma l-isnet, imma il-ġest tagħha sabiħ ħaslet saqaj Ġesu bidmuħħa u b'dak l-ingwent ifuħ. U Ġesu hekk qal din għax ħabbet ħafna, jieħafri ħafna, għax ir-reliġjon tagħna mhux kemm tagħmel jott imma kemm inti akkanit biex tħobb. Alla se jġudikana fuq kemm ħabbejna l-ħbib tiegħi. U għalhekk dan il-ħadd huwa dedikat lil ħnina divina. Propju Ġesu li der lill-Apostli u l-ewwel ma qalilhom kien il-paċi magħkom u qalilhom għal 3 darbiet il-għala. Għax l-Apostli msiken kienu imbeżżajn l-ewwel mill-Lut li wara Ġesu mbagħad kien imislilhom, it-tieni minn Ġesu stess. Għax Ġesu fil-waqt tal-prova kollha telqu, kollha ħarbu, imbasta bil-pulikarja kollha l-istess Tumas qal lill-Apostli qal meta marru biex jqajmu lil Lażru qallhom ejjew immutu miegħu. Pietru qallu jiena lest li mmut miegħek. Imma waqt il-prova kollox kien jgħid Dun George Preka, propju waqt il-prova kollha ħarbu, kollha telqu, kulħadd ħaseb biex isalva lil ġildu. Imma Ġesu ma qatx jikkonsidra li modi, imma ħaffrilhom bil-qalb u rihom il-ħnina li huwa minkejja drub tagħhom minkejja li telquh xorta waħda baqa' jħobbhom u mar ifittxhom. Hekk jagħmel il-mulej Alla tagħna. Dan huwa għandna Alla tassew baħbuh, tassew jħobbna li tagħna l-mimmi tajnejh meta tagħna lill-Ibnu Ġesu. U Alla l-interess tiegħu mhux li jikkastiga li jibgħat l-infern imma li jtellana mill-qiegħ ta' dnub li ma jħallinix inkunu tassew ferħana. Ħbib tiegħi din l-esperjenza tal-ħniena divina, aħna l-Patriet Kapuċini għandna esperjenza tassew sabiħa. Aħna kenna fra Kapuċin li dan daħal Kapuċin wara li kien għamel delitt u weħel 30 sena ħabs. Dan kien jismu Alessandro Serenelli li dan ta' 20 sena qatel lil-tfajla ta' 11 sena għax rid jagħmel is-sess magħha, rid jirrejpja. U din waqfitlu għax kienet tħobb lil Ġesu. U għax waqfitlu ir-rabja ta' 14 daqqa barma bil-ponta. U meta qabduh u tellawh il-qorti 3 xhur wara ġew biex jagħtuh is-sentenza. U meta il-maġistrat ġie biex jagħtih is-sentenza darfu omma u għalila Assunta, x'Assunta kien jisimha, trid tgħid xi ħaġa qabel ma nagħti s-sentenza. Qaltlu iva, Sur Imħallef, Alla għejd. Qaltlu fil-waqt li daret lejn Alessandro, lejn qattil ta' binta. Qaltlu jiena naħfirlek għax it-tifla lilek ħafritlek. Infatti it-tifla wara li qalet dawk l-14 daqqa għamlet biss ħajja 24 siegħa. U kienet tirrepeti li hija taħfer lill-qattil tagħha lil Alessandro. U mhux tal-li hekk, tal-li qed titlob biex Alessandro jiġi wkoll il-ġenna magħha. U dan jiġdu dawk li kienu madwara it-tobba imma l-iktar il-qassis li kien qiegħed ħdeha. Wara dan, ħbib tiegħi, il-maġistrat taħ 30 sena ħabs b'xogħol qiebes. Imma dan Alessandro kif kien qiegħed fil-ħabs inbidel. U bil-ħila ta' Chaplin huwa beda jitlob, beda jaqra l-Vanġelu, beda jaqra ħajja tal-Qaddisin.
U tant biddel ħajtu li ħafrulu l-aħħar 3 snin. U wara li ħareġ u għamel 4 snin jaħdem barra, huwa daħal fra Kapuċċin. U għalhekk seħħet ix-xewqa ta' Santa Maria Goretti, dik it-tfajla ta' 11-il sena li qatel. Li xtaqet li huwa jiġi ħdejha il-ġenna. Ħbib tiegħi, ara kemm kbira il-ħennina divina li Alla ma qatx joqgħod jagħti każ x'għamel dak Alessandro li qatel lil dik it-tfajla u li mar il-ħabs imma li ħafirlu u ħafirlu bil-qalb. Kif għamel Ġesu wara kollox fuq is-salib. L-aħħar kelmiet tiegħu x'kienu? Aħfrilhom mulej għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. U lil ħallil meta dak dar fuq qallu ftakar fija meta tkun fis-saltna tiegħek, ma qallux dabbar rasek, imma x'qallu? Qallu l-lejla tkun miegħi x'faraġ min jaf x'faraġ ħass dak il-ħallil. Jalla jena u intom ukoll ikonna imħabba kbira, ikonna ħnina kbira għal xulxin. Jekk nagħmlu dan ħbib tiegħi, il-mulej jagħtina s-slim. Tisliet bil-konventana tal-Kapuċċini tar-Rabat Għawdex, paċi u ġid. Saħħit.